Sitt personi wieġbu mux ħatja għal-incident li wassal biex ħaddim imut fl inġeneratur centenilu. s is Sitt personi u mal-kap eżekuttif tal-Way Richard Blocka, il-manager tal u s-sigurta fu l-posta xoll Stefan Salamone, l inġinier Ryan Marka Kija, il-manager tal-faċilieta Ryan Kauki u l-ħaddim Silvin Borch u Eilyn Fleri. U ma qed jiġu akkużati li bi traskuraġġ il-mew ta' Joseph Ellul ta' 38 sena minn Marsa wara li ġarrab ġrieħi serji imma makkenarju perikolus. U il-Maġistrat Gabriella Vella li qed tisma' dan il-każ ed divisa res rikors li foġġa l wieħed mill-esperti li kien tqabba tal-inkjesta maġisterjali li saret wara l-mew ta' Ellul. Il-każ mistenni kompli fit tlieta ta' Ottubru. Sa dan it-tant wara li l-Partit Nazzjonalista għalli l-pożizzjoni tal-Kap Eżekuttiv ma tenibli. St'arri il-Ministeru għall-Ambient l-Energia u Reġenerazzjoni tal-Port il kbir għallet kif u tal-mistħija li l-Opposizjoni għed t iprofa t incident li seħ fuq il-Posta xol, tenna li u l-proċess fil-orti li jrit jistabilixi l-ġustizja u lebda forum iħor mandu jipreġudikax.